Hallelujah, grazie mulej. Brother Merkim, tina a monitor zaw Joe, please. Thank you. Hallelujah. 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 Thank you, brother. Hallelujah, church. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Grazie mulej li inti jataw mulej għadis. Ijat fostna mulej. Mulej nitolbuk biex int missir għadis il-lejla titpaxxa mulej. Bit-tifir tal-poplu tijak mulej. Ekki fil-prezenza tijak missir għadis. Timlina f'dan il-post missir. Mulej flimkien aħna nejdulek. Jinniġi għaw u dimek biex nanni għanjali tifiru imanjiti rata ħajri ridnati intajtni ħajja munija bimlija mħabbali u issa irridnani kol tifiri ridnati int bissir il-ħolli kollu il-ħaruf tal-ħaj itli qalt mill-meli mwit għabadojt ħallejt fiskiet tajt ħelsir il-mowlu tijak il-ħabba maħmudi u miegħek nimxiri tul-ħajt il-lejl u nar biex nanni għanjanik tifiru imanjiti rata ħajri ridnatik intajtni ħajja munija mimlija mħabbalik u issa irridnani kol tifiri ridnatik int missir tajtna ħajja minn ġdid biex nejxu miegħek għal dejjem mulej. Glorja u tifil lilek Ġesu. To
Ma xej ma nqablu mulej dak li hemm lesta lina u dak li inti għandna fik mulej qadis. Halleluja. Grazzi Ġesu. Kun infaħħar ismek Ġesu għal dejjem. Halleluja, halleluja. Thank you, Lord. Be blessed, my God. You're so wonderful, Jesus. Hallelujah. Receive, Lord. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail, and there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand, and I will call upon your name, Jesus. and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your
praise. Gesù al muleggio nel post. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Grazie missier dan il-boss ma jitaw la lebda bniedem. Iżda Ġesu Kristus Salvatur ta' kull wieħed u waħda minna. Hallelujah. Ġesu biss issalla palina u għalhekk hawn dan il-ferħ ġo dan il-post. Hallelujah. Gloria lilek Ġesu. Hallelujah. We are in His presence. We are in His presence. We are before the throne of God. Hallelujah. Yes, Lord, we are in your presence. And we believe that your Spirit is in this place. Yes, Lord. Fall in love with Jesus. Fall in love with Jesus. Hopp lil Ġesu. Found in your hands fullness of joy, every fear suddenly wiped away. Here in your presence, now fade away every crown, no longer on display. We take our crowns before the King of Kings. The heaven is trembling in awe of your wonders. Kings and their kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Yeah. Hallelujah, Lord. Everything bows before you. Every human heart bow before you, Lord Jesus. Found in your hands fullness of joy, every fear suddenly wiped away. Here in your presence, all of my gains now fade away. Every crown no longer on display. Here in your presence, the heavens is trembling in awe of your wonders. Yeah, yeah. Kings and their kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Hallelujah. He is wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way. Let's declare it. Wonderful, beautiful,
Halleluja. U jekk inti llum l-ewwel darba li qiegħed hawnhekk, il-mulej irid iweldek mill-ġdid. U rrid jgħidlek indem minn nubietek. Il-qadim għadda u mar. Anka jien ninsa l-passat tiegħek. Daqskemm hu l-bogħod il-vant mill-punent. Hekk jien inbijat ħdijietek, jgħid il-mulej. Taqtax qalbek ersaq lejn Ġesu. U Ġesu jista' jagħmel dan bid-dem tiegħu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Glorja lilek Ġesu. You were the one at the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation, Let there be light. now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Didn't want heaven without. He was crucified. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. The King of Kings, the Lord of Lords, the great I am, the beginning and the end. He is the Lamb of God that was slain for us on the cross. And on the third day he rose again because nothing can stand before him. Hallelujah. Death could not hold you. The grave tore before you. Silence the bones of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you were raised to life again. You have
Hallelujah. Gloria lilek mule Adis. Come on, everybody, lift up your hands and lift up your voices. Glory to your name, Jesus. There is power in the name of Jesus. Am our present Jesus. We magnify you, Lord. We magnify you today in this place. You take over, Mulay Adis. Who over in the Mulay Jesu. Take over, Holy Ghost. Everybody, come on, everybody. Put your focus upon Jesus right now. Ifokaw il-kol kemm intkom fuq Ġesu aħwa. Hallelujah, għatuh glorja, għatuh ima. Meta inti tolli lil Ġesu, il-mulej ma jħallix li hu jola waħdu, imma jolli lilek ukoll miegħu. Hallelujah. Praise God. Grazzi mulej Adis. Oh Father God, we dedicate this service to you. Nededikaw dan is-service lilek mulej. Grazzi mulej ta' dak li inti ħadd tagħmel fostna llejla bil-fejqan ħelsin mulej Adis. Grazzi mulej li n-nies, mulej dawk li għandhom album, mulej Adis imtaqla mulej, dawk li hawnhekk idina fostna li ġejjin għandhom bżonn risposta minn għandek mulej lejla inti ħadkellimhom mulej Adis. Grazzi tal-fejqan huwa preżenti, il-ħelsin huwa preżenti, il-qawwa tal-Ispiritu Santu hija preżenti. Mulej Adis inti mulej hawnhekk preżenti. U fejn inti tkun preżenti mulej Adis, is-sopranatural huwa natural, il-miraklu huwa dak li huwa komuni. Għalek mulej Adis nollu lek ismek il-lejla f'dan il-post. Halleluja, rċivin il-glorja kolla, il-qima kolla, tifħir kollu f'dan il-post il-lejla mulej. Halleluja! Gloria lilek mulej, shout hallelujah! Hallelujah! Shout Jesus! Jesus! Shout Jesus! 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 Glory, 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 glory! Hallelujah! Ejdil dak taħdejk, il-qawa tal-mulej dawnek prezenti. Say to your neighbor, the power of the Lord is here present. He is here for you. Greet one another in the name of the Lord. Hallelujah. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire.
can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. If the stars were made to worship so loud, I can see your heart in everything you make. Every burning star, signal fire. Hallelujah! Gloria al mulej! Nil-għawel daw kolla li għati segwina YouTube. Nħedġek jek kinti għati segwina bħalissa biex ma titlaqx minn fuq dan il-messaġġ u dan il-YouTube channel bħalissa għax dak li għat tisma' ħad itbirek u anzi nħedġek biex jek kinti għati tisma' magħna bħalissa iġġib ħdejk ħobs u anka kalċi fid-dar tiegħek bħax ħanejt affarijiet l-lum li ħajbirkuk u li ħadġib il-barka fid-dar tiegħek. Amen. Kulħadd jaqbad il-Bibja f'idejja u jgħidha warajja grazzi mula qaddis tal-kelma qaddisa tiegħek. Jiena les nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek mulej. Spiritu Santu kellimni. Spiritu Santu għatini revelazzjoni. Huwa over inti fi ħsibijieti u għamel minni dak li trid int.
Jillesni l-kelma għaddisa tijak u għattu għattiktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Gloria lil mulej. Morru fil-ktib ta' Salmi malajr kapitlu 11. Salmi kapitlu 11. Salmi 11. Thank you, Lord. Salmi 11 ħanaqraw vers 3 malajr. Jekk is-sissin jinqalbu, il-bnidem ġust x'jista' jagħmel? Għaw xi ħadd ġust għaw ġewwa lidejk jekk inti ġust. Jekk inti taf l-Iskrittura tgħidlek jekk inti fi Kristu inti ġustifikat. It-tieni Korintin kapitlu 5 vers 21 il-Bibja tgħidlek Alla għamel lil Ġesu Kristu li ma kienx jaf x'inhu dnub għamlu dnub għalina biex permezz tiegħu aħna niġu ġustifikati u niġu nkunu il-ġustizzja talla fi Kristu. Aħna il-ġusti. Jekk inti Kristjan ta' veru, mhux reliġjuż, Kristjan ta' Kristu. Inti il-ġustifikat, inti persuna ġusta fil-mulej. Halleluja. Imma tgħidlek hekk, tgħidlek il-bniedem ġust kif jista' jibni daru jekk ma jkollux sisin tajba. Hemm affarijiet, hemm tliet affarijiet fil-Kristjaneżmu li l-kol kemm intom il-kolkom hold tajba fuqhom. Qed tifhuni sewwa? Hemm tliet affarijiet, hemm tliet prinċipji, hemm tliet talimiet jew prinċipji ta' talim li għandek bżonn ikollok hold tajba fuqhom. Kulħadd jgħidha warajja. Is-saltna talla. Tifhem u tistudja u tittara fuq jitkollok revelazzjoni li l-Kristjaneżmu mhuwiex reliġjon, li l-Knisja mhijiex xi klabb, imma li aħna poplu ta' saltna. Amen, aħna slaten il-Bibja tgħidlek Apokolossi kapitlu 1 vers 6, l-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 9, Apokolossi kapitlu 5 vers 10, il-Bibja tgħidlek aħna poplu saltna u saċerdoti, jew saċerdozju ta' saltna. Amen? Mela jiena u inti, meta ngħidu li aħna ta' Kristu, itgħallem m'għandix kien nagħmel fuq għadi, hemm kors sħiħ fil-Bible College jgħidulu The Kingdom of God li ddiżinjajtu jiena ovvjament fuq il-kelma talla li nħeġġiġkom meta joħroġ dan il-kors għamluh The Kingdom of God or The Gospel of the Kingdom. Però hemm bżonn li tifhem li aħna parti minn saltna. Amen? Allura u aħna ma fuq din id-dinja ambaxxaturi tas-saltna ta' smewiet fuq din l-art. Aħna naqdu sultan, kulħadd jgħidha jiena naqdi sultan. Ġesu tiegħek mhux il-bambin. Għal dawk li intom ġodda ħantikom l-ewwel xokk, jiena ma nemminx il-bambin. Kemm minnkom qed tifhuni x'edni? Kemm minnkom ma fimtunix x'edni? Kemm minnkom qed tibżgħu li tifhuni x'edni? Tħabbilx rasek. Għaliex għedtilkom ma nemminx fil-bambin, għax il-bambin kiber, ma għandix bennuħ, illum warret ħarrajiet, il-sultan ta' slatin. Halleluja. Amen. Illum jiena ma nimxiex wara l-bambin, illum jiena nimxi wara r-re, glorjus tal-glorja. Halleluja. Mela importanti li inti tifhem li aħna saltna u aħna naqdu sultan. It-tieni ħaġa, hemm bżonn tifhem li inti ġustifikat fi Kristu, fit-Testament il-ġdid, għaz darba, kulħadd jgħid għaz darba. Speċjalment wara li Ġesu miet u rxoxta u ġie l-Ispiritu Santu u l-Ispiritu Santu ġie jagħmar fejn? Fina, bira minnu ta' Kristu. Taf li inti meta l-Ispiritu Santu jiġi jagħmar fik il-Bibja laqqas darba ma sejjaħlek midneb. Taf għaliex int għax issa l-Bibja fi Kristu sejjaħlek qaddis u ġustifikat. Għalhekk meta dawk il-Kristjani well-meaning imma b'kull rispett ignoranti jgħidu għax jiena wkoll midneb, skużi m'intix midneb, inti qaddis, inti ġustifikat fi Kristu, dubbitek huma maħfura. Issa inti mimli bl-Ispiritu Santu u li kieku għadek midneb l-Ispiritu Santu ma jistax joqgħod fik. U li kieku tkunu midneb u tipprova tpoġġi l-Ispiritu Santu ġo fik jifqak. Għalhekk il-mulej jgħidilna l-ewwel bidlu id-dammiġġana, bidlu xejdula bil-Malti? Il-ġarra ħalli mbagħad titfgħu l-inbi ġdid għax ma nistgħux titfgħu inbi ġdid b'ġarra antika. Mela l-ewwel għamel il-ġarra ġdida, għamel id-dammiġġana ġdida, ħalli mbagħad l-inbi ġdid jisseqgħu fih. Illum meta titwilet mill-ġdid titwilet u ssir dammiġġana ġdida.
Amen, halleluja, biex l-imbit tas-sema l-Ispiritu Santu jista' joqgħodġa fik. Dawk huma żewġ affarijiet li inti ġustifikat fi Kristu, inti m'għandekx midneb. Inti llum renjanti, inti llum għandek qawwa, għandek awtorità, ismek huwa miktub fi ktieb tal-ħajja. Inti llum iġġorri l-Alla ġewwa fik għax l-Ispiritu tal-Alla jammar fik, inti il-tempju tal-Ispiritu Santu. Amen? U din hija t-tielet ħaġa li għandek bżonn tkun taf. Are you ready? Li aħna poplu ta' patt. Brothers and sisters, ħafna Kristjani ma jafux xi tfisser patt. Għandek ħafna Kristjani ma jifmux xi tfisser patt. Semgħu bil-kelma patt, imma ma jifmux il-qawwa xi tfisser li Alla għamel patt għalina miegħu innifsu f'Ġesu Kristu. Amen? Ma jafux xi tfisser. Għax li kieku jafu xi tfisser, kieku ma jargumentawx kontra l-fejqan, ma jargumentawx kontra d-doni tal-Ispiritu Santu, ma jargumentawx kontra il-sopranatural, għax il-patt, once li Alla għamel patt miegħu miegħek, Alla daħħal il-sopranatural fin-natural, id-divin fl-uman, tas-sema f'ġol-art. Il-patt dak li għamel. Allura jina inti nissejħu poplu ta' patt. Kulħadd jgħidha warajja, I am a covenant person and I serve a covenant keeping God. Ħanejda bil-Malti, jiena persuna ta' patt. Jiena għandi patt u għandi patt ma' Alla tal-patt li jżomm il-patt. Amen? Aħwa, jekk inti titallem fuq il-fejqan, jekk inti titallem fuq il-ħelsin, jekk inti titallem fuq l-Ispiritu Santu, jekk inti titallem fuq il-qawwa li għandna fil-Ispiritu Santu, tkun taf xi jfisser patt. Għax il-poplu Alla huwa poplu ta' patt. Qed tifhmu aħwa din? Din hija powerful ħafna. U kollox joħroġ mill-patt. Ħanilkom revelazzjoni powerful, moħħkom hawn. Tafu meta l-ewwel darba naraw patt fil-Bibja? By the way, il-fatt li għandek Bibja inti jgħidulu t-Testament qadim u t-Testament ġdid ifisser il-patt il-qadim u l-patt il-ġdid. Però dan mhux żewġ patti ta' għandu dal-Bibja. Da jissejjaħ il-ktieb tal-patti, the Book of Covenants. Kontu tafu għal il-Bibja hija il-ktieb tal-patti, the Book of Covenants. ħanilkom xi ħaġa oħra. Alla qatt ma jagħmel xejn qabel ma jagħmel patt. Smajta di? Issa, fejn hemm patt ifisser li xi ħaġa qabelha kienet miksura. Smajtuha di? Fejn hemm patt, covenant, berit, fejn hemm patt ifisser li xi ħaġa qabel kienet miksura. Ħanilkom għaliex, moħħkom hawn. Fis-sema hemm patt. Istenna ftit. Meta Alla ħalaq id-dinja u s-sema u l-art, u mbagħad poġġa l-bniedem fuqha lil Adam u Eva, Alla għamel patt. Għamel patt meta ħalaq l-Adam u Eva? Le. Ma għamilx patt. Tidinkom għaliex. Ma kien hemmx patt. Meta Alla, l-ewwel darba li naraw Alla għamel patt, taf meta? Wara li dimbu. Għaliex? Taf xi jfisser inti tkun patt? Taf xi jfisser li tkun f'patt? Fisser li inti ħaġa waħda ma dak li għandek patta. Għalhekk meta jkun hemm żwieġ fi Kristu, il-periklu li inti tkun qed tpoġġi lek innifsek fil-eternità meta tkissru. Għax żwieġ Kristjan meta jagħmel patt Kristjan jew Kristjana, u mbagħad iridu jabbandunaw dak il-patt għax m'għandniex inħobbu u għax m'għandniex inħoss ħass lejha, issa l-ħaża niklu biss maż-żalar. Sewwa u affarijiet bħal daw m'għandhomx revelazzjoni ta' xi tfisser patt. Għax meta qed jiena ħan iżżewweġ il di u jew int ħad iżżewweġ il dan, u by the way fil-Kristjaneżmu Alla jaqgħad biss mara u raġel, qatt ma jaqgħad raġel ma raġel u mara. Qatt ma ħajsir dak. Dak ma fajt perversi diaboliċi u moqżiża quddiem Alla. Amen? Alla jaqqad biss, u by the way, ħanilkom oħra. Are you ready for this one? Alla laqqas jaqqad kull mara u raġel.
Alla jaqgħad biss raġel Alla u mara Alla. Jiġifieri mhux kull żwieġ li sar f'Malta għaqdu Alla. Hemm żwieġijiet li għadhom il-bniedem u l-Bibja tgħidlek l-aktar bl-aktar moċċali. Imma għalhekk Ġesu jgħidlek dak li għaqad Alla kulħadd jgħidha dak li għaqad Alla. Ġesu ma qalekx kull żwieġ ma jistax jinħall. Ġesu għalhekk dak li għaqad Alla ma jistax jiverdu l-bniedem. Dak ifisser bl-aktar moċċali mhux kull żwieġ għaqdu Alla. U faċli ngħidlek li wieħed għaqad Alla, dawk li huma Alla. U dawk li huma Alla u kisru l-patt ta' żwieġ ma kisrux biss mar-raġel u laqqas ma kisruh l-ewwel mal-mara, kisruh l-ewwel mara Alla. Għalhekk ipoġġik fil-periklu tal-eternità ta' ruħek. Għaxej li inti kif tmur il-ġenna meta ksirt il-patt tiegħek mal-Alla. Qed tifhmuha ħadd taqbdu xi ħaġa. Issa meta inti tgħid jiena għandi patt, ifisser ma' min għandek patt u speċjalment fuq livell bibliku, tfisser inti sirt ħaġa waħda miegħu. Mela għalhekk inti ma kien hemmx patt qabel għax qabel ma daħal id-dnub. Taf x'konna aħna? Ħaġa waħda mal-Alla. Għalhekk Alla mexa ma' Adam u Eva, għalhekk ma ħassew l-ebda tip ta' inferjorità, għalhekk ma ħassew l-ebda bart u l-ebda sħana, ma ħassew l-ebda biża, ma kellhom l-ebda marda, l-ebda uġieħ, għax meta tkun ħaġa waħda ma' Alla inti tħoss l-istess li jħoss Alla. Ferħ, paċi, mħabba kontinwa. Ħalleluja, meta tkun ħaġa waħda ma' Alla. Allura once li tkisser il-patt, tkisser ir-relazzjoni, x'ġara? Alla qal irid nerġa' nirrestawrawhom lura lejja, ħanagħmel patt. Qed tifhmu aħwa? Glorja l-mulej, il-preżenza tal-mulej daw. Il-lejla ġhud minnkom ħad inħellsu. Il-lejla u minnkom il-lejla ħad fiqu. Waqt li qed titkellem il-lejla taħt il-qawwa tal-Ispiritu Santu ħajkollok ħajkun hemm minnkom li ħad fiqu laqas qed tindunaw. Ħad qum mis-siġġu mingħajr uġieħ. Ħajkollok hawn ġhud minnkom li għandkom uġieħ diġà f'ġisimkom. Fi ftit minuti oħra ħajkun sparixxa għax il-qawwa ta' din il-kelma hija glorjuża, potenti, mirakoluża. Halleluja. Halleluja, glorja l Ġesu. Amen. Isimgħuni ħaħwa. Il-mulej għalli kellem il-poplu tiegħi fuq il-patt. Issa aħna għandna kors ieħor fil-Bible College u nħeġġixkom għamlu għas jekk ikollok taħdem super overtime. Għamlu. Jismu The Blood Covenant. Imma ħanejkom xi ħaġa moħħkom hawn isimgħu sewwa bl-Ispiritu Santu. Kulħadd jgħid il-mulej tkellimni. Għid dak taħdek il-mulej qed ikelli. Kemm minnkom temnu li aħna daħħal fil-żmien l-aħħar ta' żminijiet. Taf x'qed jiġri fl-aħħar ta' żminijiet? Hell is being loosed on earth. No, I didn't say bad things. I said literally hell. L-infern qed jiġi rilaxxat fuq din id-dinja u f'Malta naħseb ħafna drabi qed tibdihom huma l-affarijiet. Għax għandna nies li huma mibgħuta mill-infern li jgħixu diġà il-pajjiż. Xi kultant niddubita jgħadili minn ħsibi jekk l-Antikrist ma jqgħodx hawnhekk għandu xi villaġġatura x'imkien. Bis-sejda ngħidlek, ara mhux qed niċċajtek, bis-sejda ngħidlek. X'kultant jgħaddili mirra saħsin min jaf jekk l-Antikrist joqgħod Malta. Imma tħabbix rasek jekk joqgħod Malta jekk inti l-Kristu ma jistax imissek għax inti ħaġa waħda minn Alla. Halleluja! Halleluja! Immisimgħuni sewwa. Jekk aħna qed ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet taf xi jfisser int jaqbilek tkun taf fil-patt. Jaqbillek tkun taf il-patt. Jekk aħna vera tnejxu fl-aħħar ta' żminijiet u l-infern qed jiġi maħlul fuq din id-dinja, jaqbillek tkun taf ma' min int ħaġa waħda. Għax ħad iffaċċja demonji li qatt ma rajt qabel, ħad iffaċċja battalji li qatt ma tħall fihom qabel, ħad iffaċċja affarijiet diaboliċi perversi li qatt ma smajt bihom qabel, għax hell is being loosed literally on this nation all over Europe and all over the world. But hallelujah, we've got something glorious happening for us. Hemm xi ħaġa glorjuża li tiġri għalina. Għax Alla qatt ma jista' jiġi apprehended. Alla ma jistax jagħladu qatt ma jista' jagħmel xi ħaġa u Alla illa ħadni bis-sorpriża ma kontx naf li ġejja. Qed tifhmu? Għalhekk qed ngħidilkom din mhux reliġjon. Jekk inti qed tfittex reliġjon, River of Love mhux għalik. Illum irridkom blajnu Alla tirċivu r-revelazzjoni mis-sema kemm huwa kbir Alla u kemm hu kbir il-patt li Alla tagħkom fi Ibnu Ġesu Kristu u importanti intom in-nies tal-aħħar ta' żminijiet li tgħixu f'din ir-revelazzjoni.
Għax ħat intaqgħu ma' nies mimlija bid-demonju u ħajkunu f'soċjetajiet, ħajkunu f'livelli fl-università, ħajkunu fil-pulizija, ħajkunu fil-qrati, ħajkunu fil-gvern, ħajkunu faċċata, ħatkun in-neighbor, imma tinkwetax għax inti ħaġa waħda ma' Alla, għax meta Alla qallek ħanamel patt miegħek, itfisser jien ħanamlek ħaġa waħda miegħi. Halleluja. Amen. Għalhekk meta tilkom l-ewwel ma tistax tiġi tgħid li jiena maħkum mis-sigarett. Prova tkaċċixjat inta u torbtok naqqa ħaxixa. Hello! Xi kultant jgħidu li pastor għal inti taħseb li mmur l-infern jekk impejjeb. Dak ma nafx min żgur, però żgur ħadd inxtam daqsik u għaddejt minnu. Halleluja. Amen. Il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 2 tgħidlek aħna suppost infewħu kull imkien bl-aroma tagħna fil-preżenza tal-Alla fuq ħajtna kull fejn immorru nġibu l-aroma ta' Kristu magħna. Halleluja. Halleluja. Thank you Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Fil-ktieb ta' Mark kapitlu 22 kapitlu 11 vers 22 tgħidlek Ġesu qed jgħid lill-poplu tiegħu Ġesu kien jitkellem kien għaddej kien bil-ġuħ ratina u ranixfa u seħita. U Ġesu għal kelma li ħafna drabi aħna naqbżuha għax immorru għal vers 23. Sewwa imma vers 22 huwa l-qofol ta' dak il-passaġġ kollu. Mark kapitlu 11. Glorja lilek mulej. Ejlu Spiritu Santu tini revelazzjoni tal-patt li Alla għandu miegħi fi Kristu. Halleluja. Ħanejdilkom ħaġa, meta inti għandek nies jitkellmu b'ċertu qlubija, ċertu boldness, ċertu awtorità, dak mhux għax huma arroganti, ma dak għax huma jafu għandhom revelazzjoni minn huma ħaġa waħda ma'. Qed tifhmu aħwa? Meta inti għandek Kristjani jgħidulek, heal me if it is your will, inti għandek għaxxammejtu l-patt. Fejjaqni jekk ir-rieda tiegħek mulej. Għaxxammejt il-patt għadek. Eħlisni mulej jekk hija r-rida tiegħek. Għadek ma xammejtux il-patt. Għax il-kelma patt hija the will of God. If you know the will, you know the pact, you know the covenant. Tfis tkun taf l-Alla, in-natura tal-Alla u xwedek Alla. Amen. U peress u di ħafna mill-Kristjani ma jafuwix għalkemm ħanejdilkom u forsi tafuha nfakkarkom. Meta inti tgħid li Alla għandu patt miegħek mhux 100% korrett, Alla m'għandux patt miegħek. Alla għandu patt miegħu innifsu u taħlilek biex tibbenefika minnu. Ġiet fisser. Għax il-Bibja tgħidlek jekk ikun patt tagħmlu miegħek Alla inti tmut immedjatament. Għax fejn inkiser il-patt skont it-Testament il-qadim min jiksru imut u għalhekk Ġesu miet daqs li kieku jisu jkissru biex inti qatt ma tmut. Kont taf li Ġesu miet għalik. Oh man, I tell you. Something powerful is cooking and is hovering right now. Like that. Hallelujah. Amen. F'Mark kapitlu 11 vers 22 Ġesu jgħidlek dak li jgħid emnu falla. U għalhekk imbagħad f'dik ir-revelazzjoni meta aħna ngħidu fidi, ħafna mid-drabi ninsew li l-kelma to have faith li jkollok il-fidi tfisser li int għandek patt. Taf li tfisserek? Taf li tfisserek meta tgħid jien għandi fidi tfisser għandi patt. Meta Alla Kristu qal have faith in God, ħajkolkom fidi falla. Ġesu qal ġvissa mill-fidi tiegħek falla, jekk inti tgħix b'dir-revelazzjoni li inti ħaġa waħda malla walla ħaġa waħda miegħek, inti tista' tikmanda dik is-siġra u tinqala, tista' tikmanda dik il-muntanja u tinqala. Imma tittejda minn revelazzjoni ta' patt mhux bħal pappagalla smajt il-Pastor Gordon jitkellem. Għalhekk inti għandek Kristjani jaqraw l-istess Bibja ma m'għandhomx l-istess revelazzjoni. Għax is-salta tal-Alla hija bbażata fuq revelazzjoni mhux fuq informazzjoni. Qed tifhmu? Għalhekk aħna hawnhekk ikun ħafna nies jinħelsu, ħafna nies jinfiqu, nies naraw mirakli jseħħu għaliex, mhux l-istess Kristu qed naqdu. Għaliex għax xuħud qalu din mhux għalina llum, dan mhux veru, għax din mhux hekk tfisser u aħna qbadna l-kelma tal-Alla li hija l-kelma tal-patt by the way. Kontu tafu li jgħidula this is the word of the covenant. Il-kelma tal-patt. U ħaddija daqs li kieku Alla fissira għax fissira. U verament rid jgħid dak li rid jgħid, u għax hekk rid jgħid u hekk hu.
He really meant what he said and he really said what he meant. Amen. Hallelujah. Morru issa fi ktib ta' Genesi, kapitlu 18. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. You are here in this place. Inti għaw Spiritu Santu. Ora sababa katara broku shuhura tamanna kasi. Genesi 18. Għalix ħammorru fi ktib ta' Genesi kapitlu 18 vers 17. Wara li Adamu u Eva bdimbu u Alla għamel patta lekk il-Bibja tgħidlek l-ewwel ma provaw jagħmlu jaqbdu l-ħaxix u jagħmlu lilhom infushom jagħtu l-infushom bil-ħaxix biex jorsu fil-preżenza d'Alla. Imma Alla qal biex intom tesqu lejja jirrekjedi d-demm għalhekk Alla qabad ħaruf qabel ma tgħidilniex 100% imma qabad annimal qatlu u libbishom biċ-ċarruta minn xerred id-demm bil-ġildeda dik il-ħaruf. Sewwa kull meta jsir patt dejjem irid ikun hemm demm imxerred. Ħanidkom xi ħaġa kemm hu powerful iż-żwieġ fi Kristu. Meta iż-żwieġ isir sew, meta koppja jiżżewġu u vera jkunu ta' Kristu żammew lilhom infushom puri, l-ewwel issekkux that night, that afternoon, or early morning for breakfast, ma tagħmilx differenza. Imma il-moment li jkun hemm il-penetrazzjoni tar-raġel fuq il-mara xi kemm id-demm. Għax Alla għamel li kull patt jiġi siġillat marbut bid-demm. Għalhekk meta jkun hemm Kristjani li jitilqu l-raġel jew jitilqu l-mara għax għandhom il-problemi u għax għandhom il-challenges. L-ewwel jiġu għand il-pastor jiżżewġu u mbagħad meta jkollhom il-problemi jmorru għand id-demonju fid-dinja biex jgħinhom. Għalhekk hija ta' stmellija meta għandek Kristjani qed imorru għand in-nies tad-dinja biex jgħinuhom fi żwieġ li ma kienx magħmul mid-dinja ma kien magħmul fil-Knisja tal-Alla, kien magħmul fil-saltna tal-Alla. Għalhekk jekk int għandek il-problemi fiż-żwieġ, mhux għand il-psikjatra u l-psikologu jekk ma jkunux mimlija u medluka bl-Ispirtu Qadis tal-Alla għax ħajdulkom affarijiet li mhumiex skont il-prinċipji tas-saltna tal-Alla, imma ħajdulkom affarijiet skont id-dinja u jitilqu u hija ma jfissirx daqshekk u tlaqgħa u għadek żgħira u għadek kbir u għadek whatever. Meta jkunu tal-Alla jgħidlek ħara ma jfettilekx tidilqu għax kun qed tpoġġi lilek innifsek fuq eternità ta' periklu għal ruħek għax inti dak il-patt mhux għamiltu biss mar-raġel għamiltu mal-Alla. Welcome to the kingdom. Amen. Hallelujah. Għalhekk jekk ħad iżżewweġ għandek single, jaqbillek tħares li sew u tħares li sew għax għalhekk il-Bibja tgħidlek sal-mewt. Ara ma tmurx iżżewġ xi ħadd tistenna li ħajtbiddel waqt li wara li żewwiġt jew ħadd itbiddel wara li żewwiġta. Ejd li minn minnkom jaqbad ajruplan ikun jaf li hemm bżonn jissewwa ma jgħidlu l-ewwel ħantiru, mbagħad insewwaħ waqt li tintiru. Però jekk inti tfittex wiċċ il-mulej hemm dejjem ir-risposta għax jekk inti Alla għandek patt mal-Alla, Alla jgħinek u Alla jiddifendik. Alleluja. Glorja lil Ġesu. Fil-ktib ta' Genesi kapitlu 18 vers 17 jgħidlek. L-Ispirtu tal-mulej qiegħda vers 17. Kapitlu 18. X'qal Alla fuq Abraham. Sibtuha? Xi tgħid fil-Bibja tagħkom? Genesis 18 verse 17. Jekk immarkajta sewwa. Sibtuha? Xi tgħid? U l-mulej qal. X'iktar x'qal? X'inhiex ħanibqa' naħbi lil min? Minn Abraham x'ser nagħmel
Fil-ktib ta' Amos kapitlu 3 vers 7 xtejt il-kelma tal-Alla. Li Alla ma jagħmel xejn qabel ma l-ewwel jirrevelah lil-qaddejja tiegħu il-profeti. Għaliex? Alla qal jiena ma nista' nagħmel xejn qabel ma nurih li dak li ħan nagħmel ma nistax nagħmlu qabel li l-Abram ma ngħidlux. Tibda tafu għaliex? Għax Alla kien rabat lilu nnifsu bil-patt ma' Abram. Għalhekk minn Abram sar Abraham, mhux għax beda jekol il-pork, imma illum tista' tiklu l-ħanżir basta tiklolx bħal ħanżir. Sewwa għalkemm naħseb minn lat ta' sustanza ma tantx huwa healthy jestin kemm bżonn ma dik xi ħaġa oħra. Imma parti minn hekk, Abraham tfisser Abram talla. What? Sa naftit fil-Bibja x'issejja? Alla ta' Gordon. Alla ta' Pawlu għatti tal-Apostoli kapitlu 19. Ix-xjatan x'qalu lil dak li Marja għaġġihom. Qalu lil Ġesu nafuh. Il-Pawlu ta' Ġesu nafuh ukoll, ma int min int. Issa aħna nissejħu Kristjani, xi tfisser Kristjani? Ta' Kristu. Ta' Kristu, mela l-exchange saret. Alla sar tiegħi, taf li Alla tiegħi. Taf li jiena mhux jimbistalla, imma Alla huwa tiegħi. Alla huwa tiegħek. Naf li ħafna Maltin isejħulu bambin u jkollu jbennuh. Imma mhux dak il-bambin Alla l-oli, dak li jista' kollox. Li salla palik fuq is-salib jissejjaħ Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj li sar bniedem u għammar fostna halleluja miet fuq is-salib u miet u għal 3 jiem kien taħt l-art u mat-tielet jum ir-xosta u llum qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tal-missier u minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Min huma l-ħajjin u l-mejtin? Il-ħajjin dak li huma fi Kristu, l-mejtin dak li huma mejtin għax kien raġetaw il-Kristu. Għax kemm inti taċċetta Ġesu Kristu, avolja inti ħajf dan il-ġisem ma fil-spiritualment tkun għandek mejjed. Qed tifhmu inti tibda tgħix mhux meta titwieled, tibda tgħix meta titwieled minn ġdid. Hemmhekk tibda vera tgħix meta titwieled minn ġdid. Amen, halleluja. Glorja lil Mulej. Ħankomplu. Alla ma jagħmel xejn mingħajr patt, xejn. Sibli passaġġ li flimkien fejn Alla għamel xi ħaġa mingħajr patt. Il-midneb, ġifieri dawk li m'għandhomx il-Kristu f'ħajthom, ħaġa waħda biss jagħmel Alla magħhom. Jisma' t-talba tal-karba biex jisalvahom, hemmhekk biss jismagħhom. U ngħidilkom għaliex jisalva għax jgħidulu Salvani, u l-kelma Salvani tfisser Ġesu. Salvani u l-qadis! B'għed biss jista' jsalvak Ġesu. Hemmhekk imbagħad jibda jisimek Alla. Il-patt huwa neċessarju fejn xi ħaġa ġiet miksura. Il-patti kienu ġew introdotti dejjem fil-Bibja wara li xi ħaġa ġiet imkissra. Però wkoll ġew introdotti biex jiġi stabbilit isimgħu sew il-preżenza talla, il-persuna talla, ir-realtà tas-sema fuq dak il-post, fuq dak il-poplu. Halleluja. Għaliex? Għax kull meta jsir patt, jew kull meta sar patt, qed xi ħaġa oħra tiġi irrestawrata. Ftakar li Alla huwa dak li huwa l-owner bħala kreatur. God, kulħadd jgħidha, God is the rightful owner of all creation. Jiġifieri għandu dritt fuq kollox bħala l-kreatur. Imma l-kreazzjoni tbiet minnu, allura issa permezz ta' Kristu ħata flura id-dritt bħala redentur, redeemer. Li xtra lura. Per eżempju, l-bira konna nitkellem ma' xi ħadd. Għallu li meta jiena kont l-Amerika, kelli karozza kienet għal-qalbi u kont mort missjoni l-Uganda, le mhux il-Uganda, il-Kenja u l-Kamerun. Kont mort missjoni u l-karozza ħarejta wara l-bib ta' sieħbi. U ħadu il-kunsil, ħadfu ili. Għallu li għax ħallejta wara l-bib, għal tur ta' żmien ma ċaqlaqta ħadfu ili. U
U meta ġejt lura, sibt karta, allura jekk tiġi toħodha lura, trid tħallas ta' kull ġurnata li żammejnilek il-karozza. U l-prezz tela iktar milli kienet tiswa. Allura ma morx għali allura. Sewwa, imma xi ġrali, mela l-karozza tiegħi serqu ili u minn fuq kelli rridu mur ħallas għali allura. Taf li intom hekk ġralkom, taf li aħna hekk ġralna. Aħna krejana Alla, saraqna x-xitan bil-qerq u Alla qari kien neġi nixtri klura u l-prezz huwa tant għoli li ħajkolli niġi nirasas daħħalsu. Għalhekk kellu jinżelu mis-sema biex iħallas għalik. Alla ta' xerred demmu għalik, mux profeta jew raġel tajjeb, Alla. Xerred demmu għalik. Halleluja. Gloria al-Mulej. Alla għandu bżonn jagħmel patt biex ikun jista' jopera fil-ħajja ta' dak li jkun. Alla seta' jopera fil-ħajja tiegħek sakemm qed ejja mole opera. Seta? Għam xi mod ieħor il-bniedem jista' jidħol fil-ġenna jekk mhux permezz ta' patt Malla? Ma jistax. Sewwa, għalhekk kellek titwiled minn ġdid. Issa inti għandek patt Malla li mingħajru ma stax kont issur salvat, ma tkunx tista' tkun mfejja jew meħlus. Mingħajr dan il-patt ma stajtx tixxerja n-natura tal-Alla. Mingħajr dan il-patt ma kellekx l-interessi tal-Alla. Kemm minnkom kontu xaqtu toġbu lil-Alla meta kontu midinbi. Jiena meta kont għadni midneb, rid nagħmel dak li rid jiena kont nagħmlu. Ma stajtx taqsam il-ħsibiet tal-Alla u l-qalb tal-Alla u l-iskop li Alla kellu għalik għax ma kienx għadu Alla tiegħek. Bħalma inti ma kontx għadek il-bniedem tal-Alla. Din hija revelazzjoni kbira sfortunatament li ħafna nies fil-ġisem ta' Kristu jonqsu minnha. Halleluja. Illum inħeġġek itlob il-Mulej tik revelazzjoni ħalli inti tgħix minn dan ir-realtà, tgħix minn din ir-revelazzjoni fil-ħajja tiegħek. Ta' xi jfisser li inti għandek patt Malla. Illum ħanitqarbnu, però b'mod differenti bir-revelazzjoni xi jfisser dan il-ħobs u xi jfisser dan il-kalċi. Jekk intom tiftakru f'Ġwanni kapitlu 24, Ġesu jgħid li dan u anke f'Ġwanni jgħid li fis-saltna tas-sema, id-qarbin ħajkun hemm dejjem. Kontu tafu għadi? Din hija xi ħaġa simgħuni kemm hija powerful di. Id-qarbina il-mejda tal-Mulej, il-ħobs li aħna naqsmu u jiġi mbierek u konsagrat u l-tkalċ li aħna nġorbu li jiġi mbierek u konsagrat hija xi ħaġa li ħanaraw fis-sema u tiġa tisseħħ fuq din l-art minn issa. Ara, fis-sema mhux ħajkun hemm swali hekk ħomor. Is-siġġijiet ħajkunu tal-iktar materjal ċib fis-sema tad-deb. L-art ħatkun tal-iktar materjal ċib tad-deb fis-sema. Imma xi ħaġa waħda partikolari li diġà nieħdu sehem minnha f'din il-art ħadkompli sseħħ għall-eternità. Hija l-mejda tal-patt. Għall-eternità Alla ħajfakkarna li kieku ma kienx dak il-patt li Alla għamel permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu. Jiena u inti ma nistgħux inkunu fis-sema, ma nistgħux inkunu fil-ġenna. Halleluja. Xej, id-diski, il-praise and worship, kollox ħajnbidel. Kollox ħajnbidel. Kif nilbsu ħajnbidel. Kif nivvjaġġaw ħajnbidel. Kif narfu li xixin ħajnbidel. Din mhux ħadinbidel. Communion, the table of the Lord, is what will continue to be celebrated throughout all eternity. Halleluja. U di, isimgħuni sewwa. Tħallu wiex għodu tistennewa għal ġol komunità fil-fellowship, fil-ġemal kbira
mhux il-ġimgħa l-kbira, il-ġemgħa il-kbira biex tagħmluha. Fl-Iskrittura fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 tgħidlek li kienu jitqarbnu fid-djar. Għal dawk li intom ma kantux tafu, din jgħidula il-Passover, għadna kif għaddejna minn żmien tal-għajt u l-ġimgħa l-kbira. Din hija waħda mis-sinjali li Alla kien tal il-poplu tiegħu meta qalilhom fil-kitab Ġenesi, fil-kitab ta' Esodu kapitlu 14 minn 12, 13 u 14 il-qudiem, meta qalilhom biex jagħmlu din il-mejda li kien tkun is-simbolu għal ġenerazzjonijiet li ma jispiċċaw qatt, li fija ħajiftakru kif Alla ħallishom minn taħt l-għadu fl-Eġittu. Illum il-ġurnata din il-mejda tfakkarna kif Alla ħallisna minn taħt l-għadu d-demonju. Halleluja. Amen aħwa. Għalek din hija l-mejda li tibqa' tiġi ċelebrata għall-eternità. Imma tistennewx li tiġu River of Love ħażembux biex tiċċelebrawha. Għamlu għad-dar. Għaqbad il-libnek, il-bintek, l-omok, il-missirek, il-kuġini u t-sijidu daw kolla jidilom għajan għamlu għajan ġabru għadwar il-mejda tal-mulej u għajan fakru xamel il-mulej maħna. Halleluja, u taraw fid-dar ta'kom, bej l-erba ħitan tad-dar ta'kom, il-ġenna, l-atmosfera tal-ġenna tiġi u tammar fuq dik id-dar. Halleluja. Amen. Għax kull darba li għet infakru dan, għet infakru l-ikbar patt li għad sar fl-eternità. Meta Alla nifsu sar bnidem, xerred demmu għalik u għalija, ħad batijiet tijak u ħad batijiet tijaj, biex jina manġorx iktar dbatijiet, ħal mart kollu tijaj u tijak u da-dinja kolla biex ma jkunemx minuta waħda inti li kollok għalfej ġor marda, virus u ġiħi ħor ġismek. Halleluja, ħad nubit kollu tijak biex inti ma jkollok għalfej ġor nub iħor ħajtek tissejjaħ għaddis bil-prezenza talla tammar fik u tissejjaħ poplu sopranaturali fuq din id-dinja. Halleluja, biex ma taraw lilek jintaqgħu ma' s-sema, jintaqgħu ma' Kristu, jintaqgħu ma' xi ħaġa li din id-dinja ma tiflaħx. Halleluja. Int Kristjan, iva ta' jiena nħobba r-reliġjon. Reliġjon! Għed itkellem fuq Alla ħaj, Kristu ħaj, Kristu rxoxt! Halleluja! Amen! Gloria lil Ġesu. Il-patt ifisser, kulħadd jgħidha warajja, il-patt ifisser li jiena issa nappartieni lill-Alla. Jiena proprjetà ta' Alla. Il-patti jfisser li Alla huwa tiegħi. Jiena Alla jippartjeni lili. God is mine. You can share him too if you want to, but for sure he is mine. Jesus is mine. God Almighty is mine. Every inch of heaven is mine. Hallelujah. Gloria al mulej. Thank you, Jesus. Da kollu li appartieni lili huwa Alla. Għalhekk issa l-karozza tuża għal Alla, id-dar tuża għal Alla, it-talenti jużaw tużaw għal Alla. Jekk kanta tkanta għal Alla, ma għalhekk ma biex inkanta d-diski tad-dinja jew I'm too sexy for my shirt anymore. Qed tifhmu? Għax issa d-diski li nkanta huma jekk għandi talenta kant, jekk għandi talenta sfin, jekk għandi talenta tbiġġija, jekk għandi talenta treġġija, jekk għandi talent fl-accounts, jekk għandi talent li l-qannies u x'inhu ma dawk huma doni issa li jiġu offruti kollha għall-użu ta' Alla. Immissa dak kollu li għandu Alla huwa tiegħi. Alla m'għandux mart. Alla m'għandux biża'. Alla m'għandux viruses. Alla m'għandux uġieħ ta' ras. Alla m'għandux dardir. Alla m'għandux biżgħat. Alla m'għandux xi dnubiet jew xi vizzju ħażin qed jipprova jinħeles minnu. Alla ma jpejjibx. Aqbad id-revelazzjoni u ma tmiss sigaretti ieħor ma ħalqek. Għax inti Alla huwa tiegħek, inti tammar
Alla jammar fija u l-iskrittura tgħidlek jiena nammar fih, inti nam. Alla jgħidlek dak kollu li titlob li fismi jiena nagħtihulek, imma inti tagħtini dak li nitlob minnek. Għadek targumenta fuq id-deċma u l-offerta, ma tifhimx patt. Li ku jgħidlek tini kull m'għandek x'ħad tagħmel? Mhux tiegħek mulej. Intajtuli u ntihulek lura. Għabad revelazzjoni ta' patt u ma jkollokx Alla ieħor jismu euros jew dinar f'ħajtek ieħor. Imma because I'm a man of covenant, serving a God of covenant. Hallelujah. Dak li huwa talla, nagħtik lill-Alla. Għalkemm kolli kemm jiena. Fil-veru sens għall-kelma, jekk jiena naqla mit-euro, mux 10 tiegħu ta' kollha tiegħu, għalli ma tantina ħanin, ħanħallik iżomm design minnhom. Hekk tittara, mhux jiena qisni qed nagħtihx il-flus il-mulej bħalli kieku Alla għandu bżonn il-flus tiegħi għax miskin qabrok għax issa hemm naqra sexin il-ħajja tola. Għax jien għandi revelazzjoni li jien għandi patt malla u naf li jiena ma tajt xejn li l-nifsi kull mandi huwa tiegħu, mela jekk jiena nġib naqra l-ewwel frott tiegħu, grazzi mulej qed tagħtini dan l-unur li qed inġiblek id-derba u l-offerta minn qalbi mulej. Anzi mulej birikli iktar ħalli nagħti iktar. Għalhekk minnu talla jifhem xi tfisser tonora nistalla. Għalhekk ma jkollokx problema aktar tbierek u tkun ta' barka. Għax Alla huwa barka, fej Alla jmissi birek u jekk inti talla fejn tmiss birek. Halleluja. Amen. Halleluja. Thank you Jesus. Id-dejn tiegħi ħadu kollu. Bl-Ingliż sejlek forgive us our debts. Mhux biss il-nubit, aħfrilna d-dejn. Taf li inti kellek id-dejn. Taf li inti kellek id-dejn. Taf li aħna kollha mdejn, kollha midjunin quddiem Alla. U Kristu ħallas id-dejn tiegħi u tiegħek. U ħallsu għalkemm m'għamlu xu id-dejn imma ħallsu daqs li kieku għamlu hu. Issa, is-saħħa t'Alla tiġi s-saħħa tiegħi. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek I am strong in the Lord and in the power of His might. Jiena b'saħħti furmulej u fil-qawwa tiegħu. Jiena dajjef f'dan il-ġisem imma fih jiena b'saħħti. Jiena għandi jismu. Għalhekk jiena Gordon Kristjan mhux għax imur il-knisja, jew imur komunità, jew imur xi lokalità, għax jiena ta' Kristu. Jiena ħaġa waħda ma' Kristu. Kulħadd jgħidha jiena ħaġa waħda ma' Kristu. Kristu ħaġa waħda miegħi. Alleluja! L-uġieħ tiegħi ħadhom Ġesu. Għalhekk jgħidlek li hu ħafuqu il-ġrieħi kollha tagħna u ħafuqu il-mart kollu tagħna u ħafuqu il-uġieħ kollu tagħna bil-permezz tal-ġrieħi li hu għalija jiena nieħu l-fejqan tiegħu fuqi. Halleluja! Dak huwa patt. Dak li huwa tiegħek isir tiegħi. Dak li huwa tiegħi isir tiegħek. Dak huwa patt. Għalhekk meta jiena nirċivi trad-dar, taf xi kif nirċivija? Mr. and Mrs. Gordon John Manche. Marjella fejna? Moħbija f'Gordon. Bis-serjetà ngħidilkom. Għax aħna ħaġa waħda. Imma mhux xorta pass, m'hemm bżonn niżżewġu, m'hemm bżonn noqogħdu niżżewġu, aħna nħobbu li xulxin kif aħna. Għadkom intomx ħaġa waħda. Għax biex issiru ħaġa waħda u jekk tgħid li inti ta' Kristu, tkun hemm Alla fin-nofs. Ħan iżżewġu fiċ-ċivil ta' mhux tajjeb hekk. Dak huwa d-diżunur u hija tal-mistħija qudiem Alla. Għax Bibja tgħidlek fl-ewwel Kroniċi kapitlu 6 il-Knisja għaddesi qatt m'għandhom jmorru għand id-dinja biex birikom id-dinja tbirk hekk. Id-dinja titmur tbirk hekk. Iktar tispiċċa quddiem xi ħadd jgħidlek qas ninfalla, ħajja ħanżewġek.
ħajkun xu tajjeb għal Alla. Kemm hawn nies jagħmlu purċenellati u mbagħad jibdew jgħidu għaliex papa mulet imbagħad daqshekk. Tassew veru għal xejn bada daqshekk. Jgħid il-mulej. Għax m'intix tutilizza l-patt li għamilt għalik biex inti tista' tesperjenza l-ġenna fuq din l-art. Għax jiena ġejt biex ikollok il-ħajja u l-ħajja bl-abbondanza. Halleluja. Meta inti għandek patt, għandek l-istess qawwa u awtorità tal-Alla hija tiegħek. Għalhekk issa l-Bibja tgħidlek li għalhekk aħna issa li ngħixu Kolossin kapitlu 3 morru wara malajr, morru wara malajr. Kolossin 3 tieħdu pjaċir aħwa. Għandkom ġuħ. Halleluja, glorja lil Ġesu. Kemm minnkom għandek uġieħ il-lejla f'ġismek, għandek uġieħ, ħadd fiq. Ftakar jekk għandek uġieħ, m'għandekx għalfejn ġorru iktar. Għaw xi ħadd għandek marda. Hemm marda li qed taksek f'ġismek. M'għandekx għalfejn ġorra aktar. Hemm xi ħadd li għandek biża', m'għandekx għalfejn ġorra aktar. Hemm xi ħadd li għandu maħkum minn xi dnub jew vizzju, m'għandekx għalfejn ġorru aktar. Għandikom ħaġa, għandikom revelazzjoni, moħkom fitħu id-nejkom it-tleta l-huma. 1, 2 and 3. Moħkom għam. Meta jena nimxi malla, u biex imxi malla tkun imwijat meġdi bil-fors, jiena kontinuament qed nistabilixxi l-pattiju fuq din id-dinja. Isimgħu niżew. Meta jiena nimxi malla, qed nimxi fir-revelazzjoni tal-patt. U la jina għandi f'patt malla jina issa qiegħed ħaġa waħda malla. Xfiret il-Adam u Eva minna malla. X'jagħmilek id-nub? Jifirdek minn malla. Dak li jagħmilek id-nub. Imma pastor jina midneb. Stop saying that hogwash teaching. Hogwash ġifieri taħseb il-ħnieżer, imma hija sejn Amerikana. Jekk inta Kristu, il-Bibja tissejħ li int qaddis. Isek tittejx mal-żieqes b'Ġesu jgħidlek tittejx ma' żieqes. Imma tipprovax tesperjenza l-preżenza tiegħi u tgħix fil-qawwa tal-patt li jien għamilt għalik u għamiltu biex inti tkun ħaġa waħda miegħi. Meta int kontinwament tkun ħaġa waħda mad-dinja u mad-demonju. Ftakar id-dnub huwa patt mad-demonju. Id-dnub tagħmlu darba, u minn għalik li issa għamiltu darba s-sarajt, kontent. L-għadda tuqum terġa' tagħmlu iktar. Mbagħad tgħid ħa nagħmlu darbtej biss. Mbagħad terġa' tkun tagħmlu iktar. Ara min jgħix fil-preżenza tal-Alla, jekk inti vera esperjenzajt il-Kristu, ma tistax daqshekk ta' biżejjed. Terġa' tqum l-għada, I want more of him. Irid iktar miegħu. Tiġi River of Love din il-pastor x'għandek x'lestejtilna l-lejla sajjart li. U tiġi għalek la tajba, jon kalla l-ħasla tajba. Anzi, l-ewwel nidmakom, mbagħad naħliskom, naħsilkom mbagħad intikom service. Ara tgergrux. Kolossin kapitlu 3 xi tajt. Halleluja. Gloria lil Ġesu. Lejla, meta qed nitqarbnu, ħanamlu xi ħaġa profetika powerful bomba. Titlaqx minn hawn. Meta jiġi s-sibt, meta tiġi l-erba, meta tiġi l-ħadd, ejjaw biħġarek bil-ġuħ għal-Alla. Bil-ġuħ! Għax minu healthy jikol. Minu marit ma jabdux ġuħ. Kolossin 3. Vers 1. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema fej Kristu qiegħed fuq il-yamin tal-Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema. Mhux dawk li huma tal-art, għax intom mittu
Imma ħajjitkom hi moħbija fl-imkien ma' Kristu. Falla. Tifhmu, ħajjitna moħbija fi Kristu falla. Għalhekk nissejħu Kristjani. Kristjani tfisser ta' Kristu, nixbaħ il-Kristu, segwaċi ta' Kristu. Nimxi fil-preżenza ta' Kristu, nimxi fil-realtà ta' Kristu. Dak li nara fi Kristu suppost jidher fik. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17 kulħadd jgħidha warajja. Bħalma hu hekk kien ukoll fuq din l-art. As he is, so am I in this world. Għaliex? Moħkoma. Mela fis-sema Ġesu xajt. Jgħid min jitkellem fuqi, min ixandarni ma jibżax jitkellem fuqi, jien ukoll ma nibżax jew ma nisħix nkellem fuqu mal-Mesier. Bħalissa 100% fis-sema jisimgħu preaching minn Ġesu Kristu fuq Gordon John Manxie. Jisi jippreżenta lilna fis-sema. Aħna nippreżentaw lilu fuq l-art. Tagħna l-Ispiritu tiegħu tas-sema biex nippreżentawh fuq din l-art. Ħadan il-ġisem tagħna li aħna mitna għalih biex hu jippreżentana fis-sema u jgħid l-anġli ħarsu hemm binti qed taqdini, ħarsu binti kemm tħobbni, ħarsu ibni kif qed ixandarni, ħarsu kif ibni huwa midlub bl-Ispirtu l-istess qaddis tiegħi d-demonja jaħirbu miegħu għax jaħsbu li jiena qiegħed hemmhekk fuq l-art beda ma veru hemm qiegħed għax hu jippreżenta mhux lil Gordon qed jippreżenta Kristu. Għalhekk kiblaħ bella dik il-persuna li tattakka bniedem midluk minn Alla għax tirrilisja l-infern kontra tiegħek. Hello! Jekk aħna nersqu lejn l-aħħar ta' żminijiet, it's time to wake up, church! Aħjar ma ngħid xejn għal ħalqi ma nafx. Il-bira ntqajt ma ġaħat il-belt, jew il-biraklu l-bieraħ jew il-biraklu la. Il-bieraħ għandukom. Ntqajt ma waħa xaħat. U kif running ħajqbad jgħidli fuq il-pastor, mhux janda ieħor. Waqqaftu għetlu għonu li tgħidli xejn. Għax ċertu nies amazing, ta' meta jmorru ħażin ma l-ewwel pastor waħlu. Issa jiena m'għandi l-ebda interess la nisma' fuq pastor dak, u laqqas pastor dak. Toqgħodx waħħal fil-pastor. Ara jekk għandek xi ħaġa ħażina hija t-tort tiegħek, 100%. Tgħidli il-mami għamlet hekk għalhekk qiegħed din is-sitwazzjoni issa ma simx il-Kristu. Id-dadi għamel hekk għax għalhekk qiegħed kif jiena, imma ma simx il-Kristu. Mela m'għandekx iktar skuża. Kristu x'ġie jagħmel biex dak kollu li x-xitan saraqlek jirrestaraħulek kollu lura mela jaqfu aħħal fin-nanna u t-sija u l-kuċina u l-pasar u l-nona tiegħu. Jiena wkoll għamil ċertu żbalji fil-ħajja tiegħi imħabba ommi u mħabba missieri. Mhux għax kienu ħżiena, imma f'ċertu affarijiet kienu ignoranti għax ma jafux il-kalma tal-Alla. Imma mbagħad sebt il-Kristu ma xejn xammi ta' kien xammi kollu tort ommi. Sawwa! Għażadni tommi għax il-moment li twilet minn xi identità u proprjetà ta' Kristu laqgħad diqqa. Halleluja u laqqas tiegħi. Fil-ġisem iva għalhekk xi kultant titmani muranda u nikoltan il-ġisem. Amen. Imma Gordon John Manxie huwa proprjetà ta' Alla li jista' kollox maħsul bid-dem qaddis tal-ħaruf tal-Alla. ħadd ma jista' jikklejmjani. ħadd ma jista' jikklejmja lilek jekk kien vera ta' Kristu. Halleluja. Amen. Jekk kien għandi problema, jekk ix vizzju x'inhi hemm turrun ta' vizzi. Ftakar fil-patt. Ftakar x'qawwa għandek fil-patt tad-dem ta' Kristu. U llum meta taqbad dan il-ħobs u meta tikol minn dan ixob minn l-kalċi, għid le nirrilisja l-qawwa ta' dan il-patt f'ħajti. Jiena minix ħanibqa' maħkum mill-pornografija, jiena minix ħanibqa' maħkum minn biċċa sigaret, jiena minix ħanibqa' maħkum minn lejra jew mill-biża għax jiena walla ħaġa waħda. Pastor, nix inti tajt? Murara l-Bibja! ħani kwadalek ħaġa waħda l-ewwel Korinti 6:17. Minu mawt ma' Alla huwa spiritu wieħed miegħu.
Dak li dajt il-Bibja. He that is joined unto the Lord is one spirit with him. It's not Gordon and God, it's God operating in this flesh. Għale xejdulkom Galatin kapitlu 2 versu 20. Jekk intom issallabtu ma' Kristu. Sewa xtajdlek. Anzi mux jekk, tgħidlek għax aħna sallabnak ma' Kristu. U mux iktar issa aħna li ngħixu. Immissa Kristu li jgħix ġofija u jgħix minn ġofija. U għalek din il-ħajja li na tista' tgħix f'dan il-ġisem, inti bħalissa tħares lejn imnieħar il-widnejn u l-għajnejn. Imma Alla u d-demoni ta' xed jaraw, id-dija tal-Ispirtu Talla, in-nar jaqbad ġewwa fija u qed jgħidu my God, dak Ġesu qed jerġa' jiġi fuq din il-art. Halleluja. Għalek l-Iskrittura tgħidlek it-2 Korintin kapitlu 5-16, tgħidlek jekk aħna fi Kristu ma narfux iktar lil xulxin fil-ġisem, imma narfu lil xulxin li dik ta' Kristu, dak ta' Kristu, dik ta' Kristu. ħasrad namel li l-nifsi, meta jena norbot li l-nifsi ma' d-dnub. Għalek naf li d-dnub huwa sabiħ għal-ġisem, imma mbagħad inikiklek l-Ispirtu tiegħek, joqtollok il-qawwa Talla fik. U dak li jrid ix-xitan, għax jekk il-xitan itik il-gazzaza tiegħu ma tistax keċċih mbagħad. Ma tistax illum tikol miegħu u bda tmur tgħidlu tloq il-barra. Naf! Bħalkom jiena uman, bħalkom ngħix ġisem. Imma naf meta bil-grazzja Talla ngħix għal Alla u bil-grazzja tiegħu bil-ġog birda ħajti ngħix għal Alla. U meta niżvija naf li hemm id-dem tal-ħaruf, hemm dak il-ġisem inqasam għalija. Amen. Għalhekk il-paroli voj taqtaw għax intom nista' saltina. It-fesfis fil-widnejja għadawh. Għax inti mux li li twidġa, l-Ispirtu li suppost jammar fik. Halleluja. Għax jina u inti għed neħxu fi zminijiet li ma nistawx naffordjaw, li ma neħxux fil-qawwa Talla kontinwa, għax id-demoni mux għed jieħdu off weekends, id-demoni għed jaħdmu 24 hours a day, kull jum biex jaqirduk u jindissuk u jikollom claim for high-tech. Amen. Jekk ħadd ma tirċivi xejja daħan ipritka ħalija. Ħalli meta nħossna qadajjef, meta jkolli tentazzjoni nerġa' niftakar u nerġa' mmur nisma' lil dak l-antipatku jipritka. Amen. Antipatku imma għal-grazzja u għal-glorja Talla nidluk l-Ispirtu tas-sema. Halleluja. U nagħti krittu lill-Alla xina ma tajtux l-Ispirtu Talla li l-nifsi. Tajju li hu. Amen. Għajja jilek. Meta jider il-patt, tafx tider ukoll. Ħannorikom Apokalissi kapitlu 19 morru hemm malajr. Thank you Jesus. Il-lejla. Tafx ħajġri il-lejla unek indom ħadġibu s-sagrifiċju ħajtakom il-ġisem id-dnub il-mart id-dufijiet u intom kif tofruhom mill-Alla jinżel in-nar Talla mis-sema u jikkonsma u jaħrqu u toħorġu l-imbarra mux ġast li tiġu River of Love għax ma jfisser xej għal-Alla li jintom tkunu nies ħuġġiġa nar għax dan il-pajjiż qed imut u inti r-risposta tiegħu. Tgergirx għal ħażen li tara naf imma gerger meta tara Kristjani mhux qed jagħmlu xogħolhom. Gerger mhux letteralment għax inutli tgerger. Iktib tal-Apokalissi kapitlu 19 xajtek li Alla jissejjaħ il-fidil, il-vera, il-fidil, the true one and the faithful one. 19 Imbagħad rajt is-sema miftuħ
u kien hemm żiemel abjad dak li kien rikeb fuqu jissejjaħ fidil, faithful and true. Il-patt taf xejdinna, il-patt taf xejdinna kontinwament I am faithful. Jiena fidil. It-tieni Timotju kapitlu 2 vers 13 tgħidlek. Skrittura verament sabiħa li jekk timmeditata qabad tikbi fuqha. Għax jiena u inti mhux dejjem konna fidili. Avolja ħafna jgħidu talba tal-fidili, ma mhux dejjem konna fidili. Jalla vera jekk jgħidulek int fidil, jalla jkun jistħoqlok. Għax fidil tfisser faithful, bniedem li huwa committed fil-patt. Jalla meta jgħiduli dak fidil jgħidulhom praise God. Dak huwa bniedem committed għax għandu patt malla. Tieni Timotju 2 morru 2:13 morru hemm malajr. Ħa nitolbu dal-waqt. Ikkun infaħħar ismek Ġesu. Second Timothy 2:13 tajtek jekk nonqsu mill-kelma li tagħna jekk nonqsu mill-kelma li tajna, skużawni, li tajna, ġifieri jekk nonqsu ma bawx aħna fidili ġifieri, u jibqa' iżomm kelmtu. Għaxu ma jistax jaqarraq bih innifsu, stenna ftit. Translation minnhom tgħidlek, jekk aħna nonqsu mill-kelma tagħna, jekk aħna ma nibqgħux fidili, u jibqa' fidil, għaxu ma jistax jiġħad li l-nifsu l-inna xaħna parti minnu. Dak tfisser da. Inti meta inti fi Kristu, meta Alla tgħidlek ir-raġel u l-mara fil-patt ta' żwieġ isiru ħaġa waħda. Fil-patt bejn Alla, jiena u Alla, inti u Alla, sirtu ħaġa waħda. Allura Alla ma jgħidlek m'għadux jarak int u jarak u fuq din l-aħd. Allura għalhekk ma jiġħdekx, jista' jixħad lil nifsu. Għax inti fih. Xi ħaġa li ġili predkajt fuqha, ma ħanidkom xi ħaġa tiskandalizzawx ruħkom. Fl-ewwel Korintin, kapitlu 10, vers 14 sa isu 16. Pawlu jgħid li meta aħna nieħdu mill-mejda tal-mulej, aħna qed nagħmlu qed ikonna xirka mal-mejda tal-mulej. Fellgħu xi. Taf li dik il-kelma xirka tfisser intimità tant profonda li fil-Bibja tfisser simili ta' meta jkun hemm raġel f'interkors ma' mara. Daqshekk hija fonda. Għaliex? Issa meta raġel ikollu interkors ma' mara x'isir? Ġisem wieħed. Alla tgħidlek meta jiena nidħol fikom intom tħudħu fija u meta aħna nieħdu din il-mejda tal-mejda nieħdu semm minnha b'revelazzjoni x'qed isir. Qed ikun hemm tant intimità li intom qed tieħdu sehem minni. Qed tifhmuha? This is powerful stuff. Amen. Hallelujah. Ready? Lesti biex jitqarbnu? Eża saħwa. Kemm hemm xi ngħid ma naħseb qed biżżejjed. Nista' jekk alla jrid ma jinqala xejn forsi nkompli fuq il-weekend li ġej. Imma ħammorru ħanaraw żi skritturi oħra u nitolbu u ħanitqarbnu. Morru fit-tieni Kroniki kapitlu 6. Qed titkellmu fuq il-patt. Kemm minnkom tixtiequ titalmu aktar fuq il-patt? All idejk. Hemm ktieb hemmhekk jismu The Miracle of the Scarlet Thread. Investu fih, aqrawh. Investu fih, aqrawh. U meta jkollna l-kors, The Blood Covenant, għamluh, għax it is powerful. Kenna bosta nies ifiqu waqt il-kors, mingħajr ma talba jkun hemm talba għalihom. Fit-tieni Kroniki, Second Chronicles,
kapitlu 6. Thank you, Jesus. Vers 14, isma' għadi. Thank you, Lord. Sibtu għam. 12. Tini Kroniki 6 vers 14. ħanaqraħ ilkom bil-Ingliż tax izbaħ ma 2 Chronicles sibuha u aqrawha għamluha highlighted 2 Chronicles 6 verse 14. U Alla jgħid lill-Iżrael, Alla ta' Iżrael, li hu mhux bħal allat l-oħrajn. M'hemmx Alla ieħor bħalu fis-sema u fuq l-art li jżomm il-patt u l-ħnina tiegħu mal-qaddejja li jimxu qudiemu miegħu b'qalbhom kollha. Il-patt tiegħu ma jiksru qatt. Ħammorru fil-ewwel Korintin ħana naqraw il-biċċa tal-qarbin. L-ewwel Korintin. Illum jekk għandek bżonn fejqan, irċievi bir-revelazzjoni meta inti tieħu sem. Fil-Bibja il-ħobs Pawlu jsejjaħlu il-ġisem ta' Kristu. Meta inti u jiena nieħdu sem fl-ispirtu, għax ovvjament il-Bibja tgħidlek u kull ma tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċ ġifieri jibqa' ħobs, imma fl-ispirtu qed tieħdu sem fil-ġisem ta' Kristu vera. Meta intom tieklu qed jgħid hekk isimgħu. Ġessu fuq ġismu qed taraw din il-ħobża, di letteralment it-tip ta' ħobża li Ġesu uża fit-qarbin. B'kull rispett lejn kulħadd Ġesu ma użax roti tondi bojot. It's not a big deal, imma dan huwa t-tip ta' ħobż li Ġesu vera uża. Dak jgħidulu ħobż għażmu, mazza jgħidulu, jew mazzott bil-Ħibru. U jekk tindunaw tarawh minnaħa waħda bajdani u minnaħa waħda maħruq. Dak kollu għandu sinifikat ta'. Qed naħad bit-toqob, dak kollu huwa sinifikat. Ġesu ġim taqqab għalik u għalija. U għaliex maħruq minnaħa l-oħra u minnaħa u minnaħra le. Għax Ġesu ħannar talla fuq u għalik u għalija għax ħal korla talla fuq. Allura, meta intom tieħdu dan, Ġesu qed jgħid dak li kien ġej fuqek ħadtu fuqi. Dak li l-mart li kien ġej fuqek ħadtu fuqi. Dik is-saħta li kienet ġejja fuqek ħadta fuqi. L-infern li inti kont sejjer fih jiena ħadtu għalik. Għalhekk issa kull meta tiklu din il-ħobs u tġorbu dan il-kalċi qed tfakru li Ġesu realment u verament għamilha di. Eżis aħwa, f'din il-Knisja Fellowship River of Love, bosta nies ġili fiqu waqt qarbin kellna tnejn min-nies qarbnu u bdew jinħelsu. Bdew jimmanifestaw ix-xitan ħareġ minn ġo fihom. Daqshekk huwa powerful u daqshekk hija powerful il-preżenza tal-Alla f'dan il-post. Qed tifhmu aħwa? Morru fl-ewwel Korintin. Kapitlu 11. U ħan nispiċċaw b'dan. Praise and worship team, come. Jekk Alla jrid, jekk ma jinqala xejn, jekk il-mulej ma jbiddilix il-messaġġ, il-weekend li ġej ħankompli fuq għadi. Jekk xi ħadd qed jara fuq il-YouTube trid tkun hawnhekk biex tara. Vers 23. Jiena irċevejt minant il-mulej it-talim li għaddejt lilkom, jiġifieri l-mulej Ġesu fil-lejl li kien ittradut ħal-ħobs
U wara li rat il-ħajr qasmu u qal. Għal dawk li qatt ma smajtuni ngħidha jew intom ġodda, dik il-kelma rat il-ħajr hija l-kelma Ewkaristija. Bil-Grek tfisser ringrazzjament. Ta' ringrazzjament. Il-kelma Ewkaristija dik tfisser ringrazzjament. Rat il-ħajr, ħal-ħobs, wara rat il-ħajr qasmu qal. Dan hu ġismi li jingħata għalikom. Isimgħuni sewwa, isimgħuni. Kemm hawn minnkom temnu li fl-eternità m'hemmx il-bieraħ u llum u għada? Fl-eternità dejjem illum. Ħantikom rivelazzjoni, malajr, għafsħu widnejkom sew. Ġili ntqajt ma' nies, pereżempju tax-xhieda ta' Ġeħova li ma jemmnux li hemm infern, ma jemmnux li Ġesu Kristu Alla. Ma jimpurtax ħafna minnhom imsiken ma jafux aħjar għalhekk il-mulej ħajbat lilek jgħidilhom. Imma jgħidu kif jisaku mhux fair. Dawk li bietu 1000 sen ilu allura marru l-infernu xart imur illum. Ara kemm ilhom ibatu l-infern. Għax ma femux, jgħidilkom għaliex ma femux. Għax fl-eternità m'hemmx 1000 sen ilu. Jekk kun ilek hemmhekk minuta, tħossok daqs li kont ilek hemmhekk 1000 sena. Għax il-kunċett hemmhekk mhux ħin, eternità. Fil-ġenna jew fil-infern m'hemmx kunċett kemm ilek hawn int ġimgħa u nofs. M'hemmx dak il-kunċett. Għalhekk ismawni, il-ħin ma ġiex ikkreat fis-sema. Il-ħin ħalqu fuq l-art. Once li jiena nidħol fl-eternità m'hemmx iktar il-bieraħ u llum u għada. Allura minn mal-infern u jekk għal ħasir xi ħadd imur l-infern illum, ibati daqs kemm ilu wieħed hemmhekk 1000 sena. Għax dejjem ma nistax nifhmu aħna, jiena u inti l-moħħ ma tagħna ma jfhmux l-eternità, imma it's always now. Dejjem issa. Issa, moħħkom hawn ħandikom xi ħaġa powerful. 2000 sen ilu skont il-ħin tad-dinja, Ġesu ġie moti għalina fuq is-salib. Fl-ispirtu daqs li kieku għamel assa. Batta din. This is powerful, brothers. Għax issa, fejn l-iskrittura tgħidlek, isimgħu għadi. Fejn l-iskrittura tgħidlek, Ġesu, dan hu ġismi li jingħata għalikom, mela issa stess, f'dan il-moment li aħna ngħidulu issa bħala ħin, fl-ispirtu aħna niġġojnjaw u qed jiġi jgħidlek ibni, binti, jiena ħammur fuq is-salib għalik u nieħu d-batijiet kollha tiegħek, il-mart kollu tiegħek fuqek, għax issa għandi bat miegħek. U dak li ħanġorra lik fuq is-salib ħanamlu għalik. Jiena ħanmit ħajti. Inti lest tgħix għalija? Lest tgħix għalija? Ftakar jekk tgħix għal Kristu, tgħix bħal Kristu. U dak kollu li mhuwiex tas-saltna tad-dawl ma jistax jaqbad miegħek. Ma jfissirx li mhux ħajtantak u mhux ħajġi kontra tiegħek, ma jistax jirnexxi. Jiena u inti nintaf għaliex imbagħad fuq din l-art. Kemm minnkom ma tidux batu iktar fuq din l-art? Morru l-ġenna. Tgħidlek għaliex bagħti fuq din l-art? Għax għandek ġisem. Il-moment li dan il-ġisem jieqaf, bati jieqaf. Allura, Ġesu qed jgħidlek jiena tajt ġismi, issa b'ġismek lest li tgħix għalija. U ħal tħalli li ngħix il-ħajja tiegħi minn dan il-ġisem li int għandek. Allura issa ġismi fiq għax Kristu mhux marid. Issa l-oppressjoni u biżgħat, depression u mart mentali fiq. Ġesu m'għandux mart mentali. Imma di tgħidha tirċivija b'revelazzjoni. U jekk għandek bżonn tmur id-dar u terġa' timmeditaw, terġa' tisimgħu, u terġa' tmur id-dar u terġa' tisimgħu. Isimgħu. Hija l-kelma tal-Alla hija eterna. Amen. Għalhekk Ġesu qabad il-ħobs, rattela qal, ħudu u kulu għax dan huwa ġismi li jingħata likom. U Ġesu qasmu. Jiġifieri
Min flok ħat inqasam int, ħan inqasam jien. Irrid għandi bżonn id-djakni hawnhekk, malaj. Wieħed djakni, waħda. U wieħed in-naħa l-oħra. Okay? Li ħanamlu nsimgħu nisew. Irridkom kollha tbillu l-ħobs fil-kalċi u żommuha f'idejkom. Tikluwix, qed taqbduha sew? Qabdu l-ħobs, billuha fil-kalċi u żommuha f'idejkom. Amen? ħajaddija minn naħa l-oħra, intom ippassjawha, u mbagħad joħodha l-persuna naħa l-oħra, inti tittiġi hawnhekk. Inti toħodha minn ant Mario? Okay? Kif ikolkom il-ħobs f'idejkom u mbill fil-kalċi, ħan itolbu fl-imkien. Dak il-ħin xi wħud minnkom ħadd inħelsu. Dak il-ħin xi wħud minnkom ħadd fiqu. Dak il-ħin mat-talba ħassalva ħadd itwieled minn ġdid. U ħadd toħroġ minn hawn trasformat. I call the praise and worship team. Give us some soft worship music. Mela, asmuha, assam il-ħobs, assama, u jadduha lill-oħrajn. Mbagħad ġaddiha lura. Go for it. Inti tista' taddi lil daw in-naħa. Qabdu daħi. Issa nitolbu fl-imkien meta jkunu fl-imkien f'idejhom. Ħa nitolbu fuq il-ħobs fl-imkien. Pawlu jgħid fl-Iskrittura jgħid it-talba li aħna ngħidu fuq il-kalċi imbierek ma jgħidx it-talba li jiena ngħid jiġifieri bħala apostlu jistgħu jgħidu għall-Kristjani kollha. All right? Issa għaddiha lil għadduha lil daw. Ejna. Hallelujah. Asma, għajnu. Żommuha f'idejkom. Hallelujah. Żommuha f'idejkom. Baxxu li d-daw ta' hawnhekk ta' quddiem. Jesus washes me. Hallelujah. Oh, the blood of Jesus shed for me. What a sacrifice that saved my Tajjeb biżejjed. life. Is the blood, here is my Żommuha f'idejkom, okay? Ħanejdu talba wkoll. Flimkien. Jekk inti dajli, jekk inti llum għall-ewwel darba f'dan il-post, Ġesu x'jgħid, ħen huma dawk li huma mistiedna. Inti mistieden għall-ikla tal-mulej. Inti mistieden. Hallelujah. Ħanitolbu flimkien. Jekk inti tixtieq tħoss li għandek bżonn titlob talba ta' maħfra lil-mulej. Ħanejdu talba ta' maħfra wkoll. Minnu bidek u l-mulej ħfillek ukoll il-lejla. Hallelujah. Ayan, imu lil-mulej din il-song flimkien. What a sacrifice that saved my life. Yes, the blood, here is my victory. Oh, the blood of the Lamb. Oh, the blood of the Lamb. Oh, the blood of the Lamb. Precious Oh, the blood of the Lamb. Hallelujah, ftakar xie Ġesu għamel għalik fuq is-salib.
Iftakar xamel għalik il-mulej fuq is-salib. Iftakar dik li Ġesu għamel, għamlu għalik. Għamlu għalik. Ħanedu talba fl-imkien dal-waqt. Ma din it-talba wara ftit ħanitqarbnu u ħaniklu l-ħobs u l-kalċi. U dak il-ħin irċivi l-fejqan, irċivi l-ħelsin tiegħek. Jekk hemm problema, jekk hemm saħta, jekk hemm mamul, jiġi mkisser minn fuq ħajtek. Onora il-preżenza tal-Alla. Onora il-ġisem ta' Kristu. Onora id-dem li ġim xered għalik fuq is-salib. Halleluja. Għalhekk hija powerful din aħwa. Għalhekk hija patenti din il-ħaġa. Il-mejda tal-mulej. Gloria lil-mulej. Kurra saba baba kosso kurru xandara baba sanda. Halleluja, grazzi mulej għaddis. Kulħadd jieħu sehem, kulħadd jieħu sehem. Ftakar huwa li Ġesu li kwalifikak. Jekk inti fimt il-patt u ħadd dnubiet kollha tiegħek fuqu u ħal mart kollha tiegħek fuqu biex inti titqaddes, biex inti tkun maħfur, biex inti tkun infejjaq. Dan huwa l-Vanġelu sħiħ ta' Kristu. Halleluja. Jekk għandek bżonn titlob il-mulej maħfra, jekk hemm xi ħaġa li kienet taħkmek. Sorra baba kassala mandara basoko. I don't want children walking around. Children come in front quickly. Children, I want all the children to come in right now in godly order. Tfal oqgħodu del ġenituri tagħkom, please. Children, Jan, quickly. Socorana mandara dia sambara da so. Shonara dia mandara da si. Corana mandara da sata kidi da bai. Sonara mandara da bai. Kulħadd għandu fideh. Għaw xatat bandux. Ejnu maħwa. Hallelujah. Ejnu għom malajr. Thank you, Jesus. Immedita fuq il-pat li Alla għandu miegħek fi Kristu Ġesu. Shambabra koro sokoro shandada baba basiki. Sokoro to mobrata kasa. Shandara baba sokoro dobo shanda. Jesus. Tfal, please, idħlu bil-qeda. Children's ministries, please put the children sitting down. Socorana mamarasi. Shorobana makatara da basanda la baba. Robo kosa kala mantara nishinda. Hallelujah, rababa sokoro do boshanda. Praise God, thank you, Jesus. Meditaw fuq x'għamel Ġesu għalik. Medita dak li smajt il-lejla. Meditate about what you've heard tonight. Sobro kota tarabaxxajja la babra dosso. Ringrazzjawk mulej ta' dak li inti għallimtna l-lejla u ħankomplu nikbru f'din ir-revelazzjoni tal-patt mulej. We give us greater revelation. Nfakrek aħwa Ġesu m'hemm l-ebda dnub li ma jaħfillekx minnu. Però meta inti qed tagħti wisa għad-dnub, inti tkun qed tagħti jett lid-demonju biex jikklejmjak. U jekk dnibt bħal m'għamel kulħadd, hemm il-maħfra għalik. Hallelujah. Thank you, Jesus. So broken. Don't eat it yet, brother. Children, don't eat it, okay? Remain where you are. Illum different. Kemm minnkom itallibtu xi ħaġa l-lejla. Hallelujah. Ikkalla jrid ma jinqala xejn fi Żemżu Kristu, xejn ma jinqala. Is-sibt li ġej inkompli nagħllem fuq għadi. U nagħllem li ġej, nagħll-erba' li ġejja nkompli nagħllem nitkellem fuq kif
twetta il-profesiji talla fuq ħajtek. Kurra xababa brakata bravo kusu. Children, stay in the presence of the Lord, meditate the goodness of the Lord. Hallelujah. Rababa sokoro dobasa. When I was a sinner, Thank you, Lord. you loved me when I didn't deserve it. You showed me your love through the cross. Kulħadd qed jieħu sem. Hallelujah. Kemm baqa' nies jieħdu sem. Okay. Loved me Thank you, Jesus. when I was a sinner. Thank you, Lord. Żommuha f'idejkom il-ħobs. Loved me when I didn't deserve. Jekk inti llum qiegħed hawnhekk għall-ewwel darba u għall-ewwel darba f'ħajtek tixtieq verament tagħti ħajtek lil Ġesu Kristu, titwieled minn ġdid u taf li inti tkun salvat u ħajtek hija tal-mulej. Jekk inti tixtieq tagħmel dan l-ewwel darba f'ħajtek, olli jdejk hawn xi ħadd llum jixtieq jagħti ħajtu l Ġesu Kristu l-ewwel darba, olli jdejk. Tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, hallelujah, 1, min iktar. Grazzi Ġesu, 2, 3, grazzi mulej, min iktar. 4, gloria lil mulej, 5, gloria lilek Ġesu. Hallelujah, tixtieq taħdi jekk il-lejla inti ħad titwieled minn ġdid. Il-lejla ismek ħajjiġi miktub fi ktieb tal-ħajja. Hallelujah. Kulħadd jitlob tittalba miegħi warajja minn qalbek. Really mean it from your heart. Kulħadd jgħidi warajja Missir Qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi tal-kelma tiegħek. Missier, fl-imħabba kbira tiegħek. Inti batti l-ibnek Ġesu biex iġġor fuqu id-dnubit kollha tiegħi u jsir dnub minn floki. Inti batti l-Ġesu Kristu biex jieħu l-mart kollu tiegħi fuqu biex minn flok inkun marit jien ikun marit u fuq is-salib. Ġesu, niġġojnja dak li inti għamilt 2000 sen ilu fl-ispirtu daqs li kieku qed tagħmlu issa. Għax fl-eternità m'hemmx il-bira, illum u għada, imma inti s-Salvatur etern. Ġesu, waqt li jiena nżomm dan il-ħobs f'idejja li jirrepreżenta il-ġisem Qaddis tiegħek. F'dan il-moment jiena nippenetra l-eternità bil-fidi u nemmen inti qed tgħidli ibni, binti, jiena ħanġor il-mart kollu tiegħek fuqi biex inti tkun infejjaq. Ġesu, grazzi li inti ġarrejt il-mart kollu tiegħi fuqek biex jiena llum inkun infejjaq. U għalhekk nista' niddikjara li permezz tal-ġrieħi tiegħek jien tassew infejjaq. Halleluja, Ġesu, jiena dnibt kontrik, imma inti ħadd it-tnubiet kollha tiegħi fuqek. Ġesu, aħfir li tnubieti, nemmen b'qalbi kollha li inti ħadd it-tnubiet kollha tiegħi. U millum il-qoddim, id-nubit kollha, il-vizzijiet kollha, is-saħħtiet kollha jitilqu minn fuq ħajti u jiena nitqaddes bil-preżenza tiegħek, bil-imħabba tiegħek, bil-Ispiritu Santu. Ġesu, salvani, fejjaqni, eħlisni minn dak kollu li mhux ġej minnek. Waqt li nieħu semmu lej, nemmen b'qalbi kollha li jiena nirċievi l-fejqan, li jiena nirċievi s-salvazzjoni millum il-qoddim f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Jiena salvat, maħfur minn mubieti u mfejjaq mill-mar kollu li kienet joppressani. Għax f'isem Ġesu Kristu permezz tal-ġrieħi tiegħu jiena
nfejjaq għal-glorja tijak missir u nirċivi issa stess li jena ħaġa wahda miegħek mulej. Grazzi, jina nfejjaq, jina b'saħħti, jina mbirek, jina maħfur, jina qaddis, jina li ben talla l-ħaj, jina talla u għalla tijaj għal-glorja tijak missir fissem Ġesu Kristu nirċivi issa stess. Halleluja. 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 Grazie Gesù. Thank you, Lord. When I was a sinner, Receive your healing right now. Receive your healing right now. you loved me. By the stripes of Jesus Christ. Deserve it. Permess tal-ġriħi Ġesu inti nfejjaq. Showed me Just meditate upon His goodness. Immedita fuq it-tqubija tal-mulej. All those who are following us from YouTube. Dak kollha tisseguna ma' YouTube. Nilqawkom ġewwa River of Love il-ġimgħa d-dieħla jekk tixtiequ tkunu magħna. Għalissa ngħidulkom God bless you. Thank you. Hallelujah.